Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Miegħek ukoll. Qegħdin flimkien niċċelebraw il-bidu tas-sena forensi u qed nagħmlu dan illum fit-tifkira li l-Knisja tagħmel ta' Santa Teresa tal-Bambin Ġesu. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixtaq din il-Qudiesa Ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Nisqal l-Alla li jista' kollox u lilkom Ħuti li jiena tlibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija Dejjem Verġni lill-anġel qaddisin kollha u lilkom Ħuti biex jitolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla inti ħejjejt is-satna tiegħek għal min hum li użejr fost il-bnedmin. Għamel li bqalb qawwija nimxu dejjem fi triq ċkejkna li uritna Santa Teresa tal-Bambin Ġesu biex bit-talb tagħha niġu narawk fil-glorja bla tmiem tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna miegħek jiġu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari mill-ktieb ta' Ġobb. Ġobb fetaħ fommu seħet jum twelidu u qabad jgħid: Erda għal jum twelidi, għal lejl li qal tnissel raġel. Għaliex ma mitx fi ħdan ommi, għaliex ma bqajtx fil-ġuf u mitt. Għaliex laqawni l-irkubtejn, għaliex sidrejn biex nerda. Kieku issa jien mimdut u siket, kont inkun rieqet u mistrieħ ma' slaten u l-kunsilliri tal-art. Jew mal-gbarat li bnew mill-ġdid il-ħerbiet u mal-prinċpijiet li kellhom id-deb li mlew djarhom bil-fidda. Għaliex ma kontx bħal Rimi Moħbi, bħal trabi li qatt ma raw id-dawl. Hemm il-ħżina jedew mill-inkwiet u l-għajjenin isibu l-mistrieħ. Għaliex jingħata d-dawl lill-imsejken u l-ħajja lil min qalbu kollha mrar. Lil dawk li jixxenqu għall-mewt bla ma tiġihom u jħaffru għalija aktar milli għal teżor, li jifirħu u jaqbżu bil-ferħ, joxew meta jsibu l-qabar.
Għaliex il-ħajja lil min triqtu magħluqa li Alla għalaq minn kull naħa. Il-kelma tal-mulej. Mulej, Alla tiegħi, binar jien ngħajjat, bil-lejl jien nitniet quddiemek. Ħatasal it-talba tiegħi għandek, għati widen għat-talba tiegħi. Inkantaw flimkien. Għax ruħi mimlija bil-hemm, lejn il-qabar qed toqrob ħajti. Jien madud ma' min nieżel fil-ħofra, sirt qisni bniedem bla saħħa. Inkantaw flimkien. Fost il-mejtin hu friexi, bħal maqtulin mibduda fil-qabar, li fihom ma tiftakarx iżjed u mhumiex aktar taħt idejk. Inkantaw flimkien. Inti xħetni fqih il-ħofra, fid-dlamijiet fqih l-art, fuqi tafas il-qilla tiegħek, fuqi tfajt l-imwieġ kollu tiegħek. Inkantaw flimkien. Huti, aħna pajzani tas-sema pajjiżna. Min hemm bil-ħerqa nistennew jiġi is-Salvatur tagħna Sidna Ġesu Kristu. Huwa trid ibidlilna l-ġisem imsejken tagħna fis-sura tal-ġisem glorjuż tiegħu, bil-qawwa tas-seta li għandu li jġib kollox taħtu. Għalhekk intom Huti, intom l-għoża u x-xewqa tiegħi, ferħ u kuruna tiegħi. Żommu sħiħ fil-mulej maħbubin tiegħi. Mill-bqija Huti, f'dan għandkom taħsbu, f'kull ma hu veru, f'kull ma hu xieraq, f'kull ma hu ġust, f'kull ma hu safi, f'kull ma jiġbed l-imħabba, f'kull ma jistħoqlu l-ġieħ, f'kull ma hu virtu, f'kull ma hu ħaqqu it-tifħir. F'dan kollu aħsbu. U kull ma tallimtu u ħadtu minn għandna u smajtu u rajtu fina, għamluh. Alla taslim ikun magħkom. Il-kelma tal-mulej. Bin il-bniedem ġi biex jaqdi u biex jagħtu ħajtu fidwa għal-kotra. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju Mqaddes skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Meta qorob għalih iż-żmien li fih kellu jittieħed mid-dinja, Ġesu brida sħiħa
dar u telaq lejn Ġeruzalem. U bagħad xi messaġġiera qablu li huma sejrin daħlu f'raħal tas-Sammarija biex iħejjulu fejn joqgħod. Iżda hemmhekk ma laqgħuhx billi hu kien sejjer Ġeruzalem. Meta raw dan, id-dixxipli Ġakbu u Ġwanni qalulu mulej, tridx ngħidu lin-nar jinżel mis-sema u jeqridhom. Iżda hu dar fuqhom u ċanfarhom u marru f'raħal ieħor. Il-kelma tal-mulej. Ifħiri lek Kristu. Mil-bqija ħuti f'dan għandkom taħsbu f'kull ma hu veru, f'kull ma hu xieraq, f'kull ma hu ġust, f'kull ma hu safi, f'kull ma jiġbed l-imħabba, f'kull ma jistħoqlu l-ġieħ, f'kull ma hu virtu, f'kull ma ħaqqu t-tifħir. F'dan kollu aħsbu. Il-kliem li smajna illum ta' San Pawl lill-Filippin jippreżenta sfida qawwija lilna lkoll. Nixtieq nipproponi partikolarment dan il-kliem għal riflessjoni tagħkom fil-bidu tas-sena forensi għax naħseb jenkom biex tkunu sinjali ta' tama fis-soċjetà Maltija. Tanta San Pawl u kliem li jħeġġeġ għal dak li hu pożittiv. Jagħmel dan mhux biex jaħrab mir-realtà li kultant tkun verament realtà ibsa, kera u toħloq tant sofferenza, imma biex jgħinna nkunu aġenti ta' trasformazzjoni, sinjali ta' tama għal tant nies, tama li dak li hu negattiv tal-ħajja jintrebaħ bil-pożittiv. Jgħid San Pawl aħsbu f'kull ma hu veru. Soċjetà fejn kultant il-gidba hi mifruxa u mħaddma, fejn il-medja soċjali spiss ikunu miżawda b'aħbarijiet foloz li intom timxu mal-verità hija għażla ibsa u kultant skomda imma jew l-unika għażla għal min irid jgħix b'mod responsabbli u jagħti kontribut tajjeb lis-soċjetà. Aħsbu f'kull ma hu xieraq. San Pawl kien għadu kif kiteb il-Filippin ftit qabel fuq dawk li nikkwota lilu jiftaħru b'dak li jmisshom jistħu minnu. U kultant narawha din il-mentalità fejn dak li mhux xieraq u eżaltat u ġustifikat jew skużat, fejn isir stil ta' ħajja u jsir istituzzjoni li tindara u tikseb normalità. Il-mentalità ta' mhux kulħadd hekk qed jagħmel. U x'qed jagħmlu ħafna min-nies jiġi il-kriterju ta' dak li hu aċċettabbli. Immintom aħsbu f'kull ma hu xieraq. Aħsbu f'kull ma hu ġust. Dan jgħinkom biex taħdmu għall-ġustizzja b'mod imparzjali. Mingħajr ma tħallsu lejn wiċċ ħadd, mingħajr pressjoni minn ħadd, u biex f'din il-ħidma tkunu ispirati mill-valuri tal-integrità u tal-onestà li huma valuri neċessarji biex tista' sseħħ il-ġustizzja vera. Meta taħdmu għal dak li hu ġust, qed taħdmu kontra mentalità li tħaddan kull tip ta' illegalità u ta' tnawwir tal-pedamenti tas-soċjetà. Intom aħsbu f'kull ma hu ġust. Aħsbu f'kull ma hu safi. Dan jgħinkom biex titbedu minn kull tip ta' erq, minn mentalità fejn il-ħażin jitqies bħala neċessarju,
fejn il-korruzzjoni u t-tixħim u l-frodi jitqisu b'mod qarrieq bħala mezz ta' għajnuna ta' qadi lil minnu fil-bżonn kważi qishom xi valur li għandek tfaħħru. Immintom, idejna San Pawl, aħsbu f'kull mod safi. Aħsbu f'kull ma jiġbed l-imħabba, kull ma jistħoqlu l-ġieħ, kull mu virtu, kull ma ħaqqu tifħir. Dawn li jsemmi San Pawl kollhuma riflessjoni ta' dak li hu Alla, li hu lajn tal-imħabba u ta' kull virtu u jistħoqlu kull ġieħ u kull tifħir. Meta nikkonċentraw fuq dawn u fil-ħidma tagħna nkunu ispirati minn dawn il-valuri, nkunu qed nitlu f'relazzjoni aktar intima ma' Alla lajn ta' kull ġid. Fil-bidu ta' din is-sena forensi nixtieq li ringrazzja lilkom imħalfin, maġistrati, professjonisti legali, intom il-koll li b'xi mod jew ieħor qed taħdmu f'dan il-qasam għal dak kollu li intom tagħmlu b'mod korrett, għaqli u integru. Preżenza tagħkom hawnhekk hija espressjoni ċara tar-rieda tagħkom biex taqdu responsabilità kbira li għandkom mod rett. Il-kontribut tagħkom hu essenzjali għal soċjetà li tħares il-ħajja u d-dinjità ta' kull bniedem. L-Evanġelju jurina l-Ġesu li brida sħiħa dar u telaq lejn Ġerusalem. Kien jafa x'kien dieħel, x'kellu qudiemu meta telaq lejn Ġerusalem. Imma kellu kuraġġ u rieda sħiħa. Il-mulej jagħtikom l-għajnuna l-kuraġġ fil-ħidma tagħkom li kultant titlob sagrifiċċju kbir. Nixtieq qiegħed qudiemkom l-eżempju tal-Beatu Rosario Livatino, maġistrat li fl-età ta' 38 sena inqatel mill-mafja fi Sqallija fil-21 ta' Settembru 1990. Dan hu l-kliem tal-Papa Franġisku fuqu dakinhar li ġie iddikjarat beatu 3 snin ilu u li sejjaħlu martri tal-ġustizzja u tal-fidi. Għalhekk il-Papa fis-servizz tiegħu li l-komunità bħala maġistrat ta' onestà assoluta li qatt ma ħalla lil min jikkorrompih għamel ħiltu ħalli ma jiġġudikax biex jikkundanna ma biex jifdi. Ix-xogħol tiegħu dejjem qiegħdu taħt il-ħarsien ta' Alla. U għalhekk hu sar xhud tal-Evanġelju sal-mewt erojka tiegħu. Jgħid il-Papa jella l-eżempju tiegħu, speċjalment tal-maġistrati, x'anke maġistrat, ikun xprun biex qatt ma jedew jiddefendu legalità u l-libertà. Nitlob il-mulej biex jagħtikom l-erf u sens qawwi ta' ġustizzja ħalli tħaddmu l-liġi b'mod korrett u taħdmu dejjem dedikazzjoni b'sakrifiċċju u b'effiċjenza. Il-mulej jbierek il-ħidma tagħkom u jenkom iżommu kuxjenza ċara u taġixxu b'sens ta' responsabilità biex tkunu preżenza skomda għal min ma jrid jimxi sewwa u sinjal ta' tama għal min irid jgħix sewwa. Sa flimkien nresqu tal-bittana lill-Alla, nagħmlu llum it-tifkira ta' Santa Teresa tal-Bambin Ġesu, nitolbu lill-Alla l-grazzja minn għandha nitalmu it-triq ċkejkna li twassal għas-sema. Kun mulej mal-Knisja tiegħek biex bil-qawwa tal-Ispirtu Santu ma tedaqat tallem it-triq ċkejkna li twassal għand-Alla li hija triq ta' l-umiltà tas-sempliċità evanġelika tar-rabta sħiħa mar-rida tiegħek nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Għatina l-grazzja li bħal Santa Teresa nkunu dejjem maqudin miegħek biex fostna
nkunu sinjal dejjem tal-imħabba kbira tiegħek għal kulħadd. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Nitolbuk mulej biex tgħinna ħalli aħna fil-qadi ta' tmirijiet tagħna dejjem naħdmu b'sens ta' responsabilità, ta' onestà, ta' integrità, bil-qawwa li tagħtina inti. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Għati l-għajnuna tiegħek mulej il-morda kollha, il-daw kollha li b'xi mod ieħor għaddejjin mid-tbatija. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Tolbu għal paċi fid-dinja, għal kull fejn hemm il-konflitti u l-ġlied u għal daw kollha li huma vittmi tal-mibeda, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Mulej Alla tagħna l-qattalb qed nagħmlulek illum u żommna dejjem fl-imħabba tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Jilgħal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Aħna nċandru mulej il-kobor tiegħek għal ħwejjeġ tal-Aġeb jogħġbok tagħmel f'Santa Teresa tal-Bambin Ġesu. Fil-ġokon tagħna nitolbuk tilqa' dan is-servizz tagħna kif ilqajt il-merti tagħha. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa xieraq. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Għax fil-qaddisin li konsagraw ruhom għal Kristu minħabba s-satna ta' smawiet, jixraq infaħru lilek għal providenza tiegħek tal-Aġeb, għax biha int terġa' ssejjaħ il-bniedem għal qdussija li fiha sawwartu fil-bidu. U ddowqu minn issa id-doni li bihom iżżejnu fit-tiġdid tad-dinja bi Kristu Sidna. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha nfaħruk u nkantawlek bla qiegħda.
Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam. Ta' lid-dixxipli tiegħu qal, ħudu u kullu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħa il-kalċi reġa' rat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li xxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-awmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fi glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, l-Arċisqof tagħna Charles, l-Sof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-arus safi tagħha San Giuseppe, ma' San Ġwan Battista, protettur tagħna, l-Apostli, il-Martri, Santa Teresa tal-Bambin Ġesu u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li jrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, affrinna d-dobietna bħalma naħfru minn ħati għalina, u la taħħanix fit-tiġrib, iżeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. We told his back
Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistolix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u r-ruħ tiegħi tkun imfejqa.
Nitolbu. Mulej tqarbina li għamilna tħeġġeġ fina dik l-imħabba qawwija li għanqlet li Santa Teresa tal-Bambin Ġesu biex tingħata lilek kollha kemm hi u mlieta bix-xewqa li taqla minn għandek il-maħfra għall-bnedmin kollha. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom, Jekk ukoll. ikun imbierek isem il-mulej, Min issa għal dejjem l-għajnuna tagħna f'isem il-mulej, li għamel is-sema u l-art. berikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Wasalna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum immexxija mill-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi fil-ftuħ tas-sena forensi. Mulej, nitolbuk iżomm idejk fuq kull min jaħdem fil-qrati tagħna. Għati d-den, il-ġustizzja u l-għaqal lil kull min għandu responsabilità li jagħti sentenza jew verdett. Għati ħafna sabar u fejqan lil kull min huwa vittma tal-emil inġust ta' ħaddieħor. Nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb.